Tasal twissija oħra għall-Gvern ta' Roberta Bela. Dan kif il-Gvern mhux qed ikun konformi ma' rakkomandazzjonijiet illi saru minn esperti sabiex tkun miġġielda l-korruzzjoni u jkun hemm titjib tal-istandards fil-ħajja pubblika. Bil-Gvern għadu jrid jippubblika il-compliance report. Mistoqsijiet li ntbagħtu lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru baqgħu mhux imwieġba, hekk kif kelliem għal Kastilja qal lit-Times sabiex jibagħtu l-mistoqsijiet lill-Ministeru tal-Ġustizzja li ma' mistoqsijiet ukoll baqgħu mhux imwieġba. Il-Grupp Greco li jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Kunsill tal-Ewropa u jiffoka fuq il-ħidma tal-pajjiżi Ewropej kontra l-korruzzjoni kien wissa lill-Gvern Malti biex jintroduċi liġijiet u miżuri ġodda sabiex jgħinu fil-prosekuzzjoni ta' każijiet ta' korruzzjoni. F'Mejju tas-sena 2022 il-Grupp Greco kien tal il-Gvern ta' Roberta Bela 18 il-xahar ċans sabiex ikun konformi ma' rakkomandazzjonijiet illi kienu saru. Dan kif dak iż-żmien kien ħareġ li minn Kastilja twettqu biss 2 minn 23 rakkomandazzjoni li kien għamel ir-rapport Greco, turija ċara tal-falliment tal-Gvern ta' Roberta Bela f'din il-ħidma li suppost hija priorità għal pajjiżna. Fost oħrajn il-Greco jirrakkomanda li l-evidenza kollha miksuba għandha ssir ammissibbli fil-qorti u dan ikun ċar għall-awtoritajiet kollha involuti f'investigazzjonijiet ta' korruzzjoni. Rakkomandazzjoni oħra li qed iridu jiġu attwati jinkludu regolamentazzjoni tal-lobbying u regoli iktar ċari dwar il-positions of trust fih dan il-Gvern. Rakkomandazzjoni simili kienu saru wkoll mill-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li ma' rakkomandazzjonijiet ukoll kienu injorati mill-Gvern. Issa Roberta Bela qed tkompli tiżdied il-pressjoni fuqhom il-Grupp Greco hekk kif fl-aħħar ta' dan ix-xahar ikunu għaddew 18 il-xahar ċans li kien ingħata sabiex jattwa dawn ir-rakkomandazzjonijiet.